x'konna ngħidu li kieku il-konvoj ta' 80 sena ilu, il-konvoj ta' Santa Marija kellu jidħol illum. X'konna ngħidu? Konna nsejħulu ta' Santa Marija? Jew konna ngħidu jiddependi minn l-istrateġija tal-gwerra li kellhom l-Amerikani u l-Ingliżi? Jiddependi mill-kapaċità politika tal-gvern lokali? Jiddependi mill-kapaċità u s-saħħa tal-Baħrejn u tas-soldati li kienu fuq dawn l-iċfna, fuq dawn il-biċċiet tal-baħar? Tgħid konna niftakru f'Santa Marija li kieku l-armistizzju li seħħ fis-7 ta' Settembru lejlet il-Vitorja ta' madwar 80 sena ilu. Li kieku seħħ illum konna nagħmlu festa lill-Madonna tal-Vittorji. X'taħsbu? Jien għandi d-dubji tiegħi. Jew konna ngħidu għax hekk kellu jkun. Konna nsibu xi spjegazzjoni jew xjentifika jew marbuta mal-każ għax hekk kellu jkun, hekk kien id-destin, u konna nħallu għal kollox l-aspett tal-fidi. Tgħidu li aħna qegħdin hawn dalgħodu għax nemmnu tassew li l-Madonna tieħu ħsiebna. Għax nemmnu tassew li l-Madonna ilhom tagħna. Nemmnu tassew li din l-istatwa sabiħa li hawn qudiemna tirrappreżenta realtà spiritwali. Tirrappreżenta realtà li għalkemm ma narawhiex bajnejna, ma nħossuhiex, ma nmissuhiex bidejna, imma din ir-realtà hi reali, daqs kemm reali l-istatwa li qegħdin naraw qudiemna. Jista' ikun li aħna bħala poplu Malti u Awċi qegħdin bil-mod il-mod insiru iktar materjalisti u forsi mingħajr ma nindunaw. Ma nistax ngħid li kulħadd jaqa' taħt dan il-ġudizzju, però ma rridux ninsew li kollha kemm aħna qegħdin newmu fl-istess baħar. Inklużi aħna s-saċerdoti, inklużi dawk li huma attivi, impenjati, għandhom missjoni partikolari li jwasslu l-fidi fil-Knisja. Ir-riskju tal-materjaliżmu jaħkem lilna wkoll. Min jaf li kieku il-ġuri li qegħdin nassistu għalih f'dawn il-ġranet li kieku seħħ 80 sena ilu, konniex ngħidu wkoll ma' min għandu raġun jew min m'għandux, mal-mod ta' kif nistgħu naħsbu li se tinqata' jew ma tinqatax, mal-mod ta' kif niġġudikaw fil-ħsieb tagħna min qed jikdeb u min mhux. Min jaf konniex ngħidu wkoll kieku kif qegħdin inħallu lil Alla l-barra għal kollox mill-ħajja tagħna. Kif donnu Alla m'għadux jagħmel parti mill-ħajja tal-Maltejn u l-Awċejn. U dan mhux biex inħabtu fuq sidirna, mhux biex insawtu lilna nfusna, u anqas biex ngħixu bin-nostalġija tal-passat u ngħidu kemm konna sew u issa maħniex sew. Imma dan ngħiduh biex nirriflettu. U biex nirriflettu bil-qawwa illum iktar minn ġranet oħra fil-ġurnata li fija qegħdin niċċelebraw lil Marija li titla s-sema, allura titla fid-dimensjoni spiritwali dik li forsi qegħdin ninsew mill-ħajja tagħna. Id-dimensjoni spiritwali tal-Spiritu, id-dimensjoni tal-ġustizzja, id-dimensjoni tal-verità, id-dimensjoni tal-imħabba, id-dimensjoni ta' Alla, id-dimensjoni tal-fidi. Min jafu x'għalhekk
illum Alla ma tantx qiegħed jidħol anki jekk qegħdin nisimgħu li valuri essenzjali, valuri importanti tal-ħajja tan-Nisrani, tal-ħajja tagħna bħala poplu Malti Wawċi qegħdin bil-mod il-mod jitwarbu fil-ġenb. U dan nagħmluh mingħajr ma nindunaw. Dan nagħmluh billi qegħdin f'dan il-baħar li bil-mod il-mod qiegħed jitħallat b'ħafna materjaliżmu, b'ħafna xjentiżmu, b'ħafna spjegazzjonijiet li jmorru lilin jew li jħallu barra l-fidi, b'tali mod illi kważi kważi meta nsemmu lill-Alla jew meta ndaħlu lill-Alla, lill-Madonna, il-fidi jew l-Qaddisejn, kważi kważi niġu diġà meqjusa jew forsi nqisu aħna stess lilna nfusna bħala antikwati, bħala nies li ma jifhmux, bħala nies tal-passat. Il-festa tal-lum iġġalna nirriflettu tas-sew. Il-festa tal-lum, il-festa ta' Santa Marija, il-festa ta' din il-mara li kienet l-ewwel waħda prexelta minn Alla, meħlusa mill-ħtija oriġinali sabiex tkun l-om tiegħu u mtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Din il-mara magħżula, din il-mara maħbuba, hemm fija sintesi, hemm fija għaġna, hemm fija taħlita ta' dak li hu ġisem, ta' dak li hu materjali, imma wkoll ta' dak li hu spiritwali. Marija mtella s-sema, allura fid-dimensjoni tal-ispirtu, fid-dimensjoni spiritwali, imma mtella s-sema mhux fl-ispirtu tagħha biss, imma mtella s-sema saħansitra fil-ġisem tagħha. Din hija aħbar tas-sew sabiħa lina l-koll, għal kull wieħed u kull waħda minna li qegħdin hawn. Għaliex? Għax dan ifisser li l-ġisem tagħna li tant nieħdu ħsieb, il-ġisem tagħna li tant nikkuraw u nagħmlu sew, għax hekk jixraq, hekk jistħoqlu dan il-ġisem li mhux rigalu don ta' Alla. Dan il-ġisem tagħna ġurnata qatt jiġi trasfigurat, qatt jiġi assunt, qatt jiġi meħud minn min, minn xiex, meħud mill-Ispirtu, meħud minn Alla li huwa l-oriġni tal-ħajja tagħna. Ma ninsewx li fil-bidunet Alla meta ħalaq il-bniedem fl-immaġni li jagħtina l-ktieb tal-Ġenesi, Alla joħloq lill-bniedem mit-tajn u min-nifs tiegħu. L-ewwel jaġen it-tajn Alla nnifsu, imma mbagħad jonfoħ in-nifs tiegħu l-istess nifs ta' Alla f'imnifsejn il-bniedem. Allura l-bniedem mhux materja biss, il-bniedem mhux ġisem biss, il-bniedem mhux flus biss, il-bniedem mhux xogħol biss, il-bniedem mhux taħbejt biss għal din il-ħajja. Il-bniedem mhux inkwetat biss għal żmien mitwelejt sal-mewt, imma l-bniedem hu destinat għal iktar. Aħna stess narfu u għalhekk qegħdin hawn dalgħodu. Aħna nafu u narfu li aħna maħniex biss ġilda, aħna maħniex biss laħam u għadam, imma aħna spirtu, aħna iktar minn hekk. Forsi maħniex kapaċi nispjegawh bil-kliem, forsi maħniex kapaċi niddefinixxu b'terminoloġija bi kliem preċejs dak li nħossu. Imma din hija realtà li kull wieħed u kull waħda minna nħossu hawnhekk. Li aħna maħniex ġisem biss, u għalhekk qegħdin hawn jiena ċert li għalhekk qegħdin hawn. Ejjew din ix-xewqa tagħna, din it-talba tagħna, din il-mistoqsija tagħna li hemm fina li hemm f'kull bniedem, din il-mistoqsija l-ispiritwal, għat-twettieq tad-dimensjoni spiritwali fina, ejjew ma nifgawix. Ejjew ma nippruvawx nimlew dak li jimla l-moħħ u l-qalb b'dak li jimla l-istonku. Ma nistgħux aħna nippruvaw bil-ħajja materjali tagħna, jew aħjar bil-ħajja materjalista tagħna nifgaw ix-xewqat, it-talbiet, id-domandi tal-ispirtu li hemm fina. Ippruvaw ħarsu ftit madwarkom. Is-soċjoloġi kollha jaqblu li qed ngħixu fi żmien fejn id-diffikultajiet marbuta mad-disturbi mentali kull ma jmur qegħdin jiżdiedu. Ħtija tal-persuni li huma dgħajfin mentalment, faċli ħafna ngħidu hekk. Faċli ħafna nfarfru minn fuq spallejna u ngħidu mhux jew mhux
ma trix tqum fuq tagħha ma jridx iqum fuq tiegħu. Faċli ħafna ngħidu hekk, imma s-soċjoloġi kollha jgħidulna kollha kemm huma jaqblu fuq il-fatt li aktar mad-dinja tkun orjentata materjalistikament. Meta l-inkwiet, l-uniku inkwiet, l-unika preokkupazzjoni, l-ikbar preokkupazzjonijiet u inkwiet ikunu kif se niekol, kif se nkabbar il-kont tal-bank, kif se jkolli aktar proprjetà. Meta jiġri dan, is-soċjetà minna nfisha toħloq l-outcasts, toħloq in-nies barranin, toħloq in-nies li ma jlaħqux, toħloq in-nies li jħossuhom lura, toħloq in-nies li ma jħossuhomx għall-altezza. Din hija s-soċjetà materjalista. Din hija s-soċjetà li forsi mingħajr ma rridu sibna ruħna fija. U jiena nixtieq nagħmel enfasi dal-għodu illi mhux biss in-nies in ġenerali, imma sfortunatament anki aħna l-Knisja. Anki aħna l-Knisja. Sfortunatament aħna wkoll ittieħidna nittieħdu minn din id-dinja materjalista. U nibdew x'nagħmlu? Nimpenjaw ruħna, nibdew niffukaw l-impenji tagħna, l-isforzi tagħna biss fuq dak li jidher, fuq dak li jagħmel ħoss, fuq dak li jista' jiġi approvat jew diżapprovat mill-oħrajn. U ma mmorrux iktar għall-essenzjal tal-Ispirtu, għall-essenzjal tal-Vanġelu, għall-essenzjal dak li feċċet, għexet u għamlet Marija. Kienet tkun xi ħaġa sabiħa tassew li kieku kellna dal-għodu l-ħin biex nimxu mal-ġrajiet tal-ħajja ta' Marija u naraw kif Alla qatt ma baqa' barra minn dawn il-ġrajiet. Se nsemmi xi ħaġa żgħira għax il-ħin ma jippermettejx u naf li intom qegħdin hawn u qegħdin tħossu sħana u x'hekk. Għal-menin qed inħossa. Li toqgħod fid-dar għal Marija bħalma noqogħdu aħna fid-dar. Ma kienx sempliċement noqgħod komdu fuq sufan inqalleb fil-mobile, nara t-television jew nagħmel il-faċendi. Imma li toqgħod fid-dar għal Marija kienet ukoll li taħseb f'Alla. Li toqgħod fid-dar għal Marija kienet ukoll li tisma' l-kelma tal-Alla. L-anġlu daħal għandha fid-dar u sellmilha islim għalik. Li toqgħod fid-dar allura jfisser li inti jkollok mument ħejn twejl jew qasejr li inti fih titlob. Minħabba fek l-antenati tagħna dawk li ġew qabilna qalu le il-konvoj veru daħal bis-saħħa tal-ammiralji, daħal bis-saħħa bil-kapaċità u l-istrateġija tal-gvern lokali, imma daħal fuq kollox bil-qawwa tal-Madonna. Kellhom viżjoni wis iktar wiesa, wis iktar integra, sħiħa minn dik sempliċement materjalista illi bija niġġudikaw aħna, li bija nħarsu aħna. Jekk iridu nġibu eżempju, kienu kapaċi jħarsu iktar mill-oli milli nħarsu aħna. Aħna nħarsu biss fil-livell tagħna, l-antenati tagħna, billi kienu jqalbu fl-iskrittura, bil-kapaċità jew bl-inkapaċità tagħhom, fil-faqar tagħhom, kienu kapaċi jħarsu minn fuq għal dak li jiġrilhom fil-ħajja, mhux bħalna. Aħna nħarsu biss mill-livell tagħna, mill-livell ta' jnejn. Dan Marija kienet kapaċi tagħmlu għax kienet tqalleb fil-kelma tal-Alla fl-iskrittura. Dak l-anġlu li daħal għandha mhux għajri l-kelma li jien ukoll jista' jkolli f'post ċentrali ġewwa d-dar tiegħi, mal-pitturi sbieħ, mal-opri tal-arti sbieħ li jista' jkollna kemm intom kif ukoll aħna s-saċerdoti. Il-ħbiberija għal Marija ma kienx sempliċement għattasija. Il-ħbiberija għal Marija ma kienx sempliċement niltaqgħu nitkellmu u nimpikaw, mhux minn barra, nitlu f'kompetizzjoni, mhux minn barra, imma minn ġewwa mill-qalb. Ara dik kemm ilibs isbaħ minni, ara dak kemm waħjar minni, ara dik kemm għandha figuri isbaħ minn tiegħi, ara li u sejrin hekk il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Għal Marija ir-relazzjoni ma kienx sempliċement sintonija bejn żewġ tiħbieb. Niftehmu, naqblu ma' xulxejn, aħna nħossuna f'saħħitna. Għandi fiduċja kbira fik, ma kienx sempliċement hekk. Imma l-Marija, il-ħbiberija kienet sharing, kondiviżjoni ta' dak li Alla qiegħed jagħmel fija. Tiltaqa' ma' Eliżabetta u x'tagħmel Marija?
tirrakkontala dak li Alla qiegħed jagħmel fija. X'tagħmel Eliżabetta? Tirrakkontala lil Marija dak li Alla qed jagħmel fija. Dan ifisser id-dimensjoni spiritwali nerġgħu niskopruha fil-ħajja tagħna. Ma nħarsux biss mill-livell ta' għajnejna, imma nippruvaw nitalgħu ftit il fuq permezz tal-għajnejn tal-Iskrittura, permezz tal-għajnejn tal-Vanġelu, permezz tal-għajnejn ta' Ġesu ta' Marija. Biex dak li aħna nħarsu, dak li aħna naraw, niġġudikawh mhux biss bil-moħħ u bil-mentalità tagħna ta' x'jaqbel u x'ma jaqbillejx. Imma niġġudikawh bl-għajnejn oġġettivi, bl-għajnejn tal-verità, bl-għajnejn tal-imħabba safja ta' Alla ta' Marija. Xi tfisser għal Marija li jinqalalek l-inkwiet fil-ħajja? Ma kellix inkwiet Marija, u żgur li kellha inkwiet. Ma kienx problema għalija Marija. Mhux biss li ma ssibx fejn twellet lil-bina. Ma kienx biċċa inkwiet għal Marija kif se tikkomunika ma' Giuseppi l-ispjegazzjoni t-tifsira ta' tqala tagħha. Ma kienx biċċa inkwiet. Kif tiddilja Marija ma' din il-problema familjari? Kif niddiljaw aħna mad-diffikultajiet familjari tagħna? Mal-problemi li jinqalawlna mal-mart? Kif iddiljat Marija taħt is-salib ta' Ġesu? Bliema mod iddiljat? Il-bieraħ ġie jkellimni raġel. U naf li dan mhux qiegħed hawn, qiegħed barra msifer, ġie jkellimni raġel u naf li dan ir-raġel jipprova jaħdem ħafna biex imexxi l-kelma tal-Alla, l-Iskrittura. Tanti li saħansitra jagħmel anki gruppi online biex iwassal din il-kelma. U jiena ġietni l-kurzità, qedlu imma x'fettillek? Qedlu kif inbidiltek inti? Alla ħanilek għalli nkelli business kbir. Barra minn hawn mhux hawnhekk, barra minn hawn. Għalli kelli familja sabiħa tal-ġen. Għalli flus kemm irrid, proprjetà kemm irrid. Għalli darba minnhom il-mara ħasset uġieħ u morna l-isptar u qalulna iġru għax il-mara għandha tumur. Għalli aħna ser illura bil-karozza lejn id-dar. Il-mara tiegħi qalt li mhux se nsemmi ismu Ġews. Qalt li kollox għamilna sew. Ħabbejna lil xulxejn, kellna tfal u rabbejnihom sew, ħdimna. Imma ħallejna ħaġa waħda barra. Ħallejna lil Alla barra. U l-mara komplet tgħidu lil dan ir-raġel, qiegħed jgħidi rakkuntali hu l-bieraħ bidmuh f'għajnejh. Qalli qalt li min jaf Alla u x'qiegħed iħabbtilna l-bieb. Min jaf Alla u x'qiegħed iħabbtilna l-bieb. Ibqgħu ċerti li din hija d-dimensjoni spiritwali tal-ġrajiet. Din hija d-dimensjoni spiritwali tal-isfidi, tal-problemi, tad-diffikultajiet tal-mart li aħna niltaqgħu miegħu. Min jaf Alla u x'qiegħed iħabbtilna l-bieb. Għalli minn dakinhar ħajt inqalbet minn hekk għalhekk il-mara mietet, għalli ma jiena nħoss illi l-marda u l-mewt tal-mara kienu grazzja. Qiegħed jgħidli il-bieraħ filgħodu fid-dar fejn noqgħod. Kienu grazzja. Kieku ma kienitx il-marda u l-mewt tal-mara, kieku jien ma ltqajtx ma' Alla, kieku ħajti vojta. Vojta għandek daqshekk flus, vojta għandek daqshekk proprjetà, vojta għandek tfal il-ġmil tagħhom kollha kemm huma settiljati, vojta kulħadd jistmak u jirrispettak, iwa, vojta. B'dan il-mod affaċċjathom Marija d-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja. B'dan il-mod minn idejn Alla, sejħa minn Alla biex tikber fl-imħabba. Żejla ta' Alla, tgħidu li x'inti tgħid iwa. X'inti tgħid? Iwa, kultant il-problemi, id-diffikultajiet, il-mart, jekk aħna neħduhom bil-vers it-tajjeb, bil-vers il-ġust, ikunu żejla ta' Alla, l-imħabba ta' Alla. Dan ifisser tiċċelebra Marija mtella s-sema. Marija mtella s-sema mhux fl-aħħar mument ta' ħajjitha, imma tluħ tagħha fis-sema bir-ruħ bil-ġisem x'kien? Kien il-kontinwazzjoni, il-kontinwità u il-milja, il-qofol, il-fulfillment ta' dak li għexet f'ħajjitha. Kif għexet f'ħajjitha? Kontinwament meħuda, kontinwament. Il-ħajja tagħha kollha meħuda minn Alla, kontinwament. U allura naturali
illi meta tmut tiġi meħuda għal kollox minn Alla. Nikkonkludi. Għalina, meta hu l-bniedem fl-aqwa tiegħu? Meta fl-aqwa tiegħu? Illum tinfixel, mhux hekk life begins at 60, naħseb minn ftit ieħor at 80. Tinfixel meta l-bniedem hu fl-aqwa tiegħu. Meta l-bniedem hu fl-aqwa tiegħu? Għalina l-bniedem fl-aqwa tiegħu l-bniedem żagħżugħ. Il-bniedem li l-ġilda tiegħu ma titkemmix, il-bniedem li jibqa' f'saħħtu, il-bniedem li jibqa' jirrispondi, il-bniedem li jibqa' bis-sensi kollha tiegħu jaħdmu 100%, il-bniedem li ma jimraċ, għalina dak hu il-bniedem ideali. Il-bniedem fl-aqwa tiegħu. Illum Marija tirrakkontalna storja oħra. U jekk aħna nifhmu l-istorja ta' Marija, m'hemm l-ebda anzjan żejjed. M'hemm l-ebda bniedem marit f'qiegħ ta' sodda żejjed. M'hemm l-ebda tarbija fil-ġewf jew barra mill-ġewf li m'għandix tkun. L-ebda bniedem mu żejjed. Għaliex? Għax il-climax tagħna għadu ġej. Il-climax tagħna għadu ġej. Il-milja tal-umanità fejn se nsibuha jekk mhux meta ninaqdu ma' Alla. Kemm tinbidel l-istorja tal-ħajja meta aħna nbidlu l-iskop ta' ħajjitna. Kemm tinbidel l-istorja tal-ħajja meta aħna nħarsu lejn Santa Marija. U noqogħdu attenti għax faċli dalgħodu niggustaw mużga sabiħa, faċli dalgħodu inħossu l-ferħ tal-festa, l-entużjażmu tal-festa, faċli dalgħodu nħarsu lejn il-Madonna u naffaxxinaw ruħna biżbuħija tagħha u nieqfu hemm. U ma nħallu l-festa, l-Madonna, l-Qudiesa, l-Ewkaristija jidħlu huma fil-qalb tagħna u jbidluna ftehim. Faċli ħafna. Ejjew nitolbu lil Marija. Ejjew nitolbu lil Marija biex bħala poplu Malti u Awċi ma nieqfu qatt nitħabtu, niġġieldu, kollha kemm aħna niġġieldu biex mad-dimensjoni materjali, mad-dimensjoni tal-ġisem, mal-ġisem tagħna li huwa importanti. Tantu importanti li Marja titla' bih fis-sema. Tantu importanti li Ġesu mis-sema jiġi u jilbes il-ġisem tagħna jsir bniedem bħalna. Imma jew nitolbu lil Madonna, jew nitolbu lil Ġesu biex dan il-ġisem ma ntuħx l-ogħla u l-ikbar importanza. Jew nitolbu lil Madonna, jew nitolbu lil Ġesu illum biex jagħtuna l-grazzja li qatt bħala poplu Malti u Awċi ma nitilfu din id-dimensjoni spiritwali li tikkaratterizzana. U l-konvoj jibqa' ta' Santa Marija. Il-festi ma jsirux attivitajiet kulturali u soċjali. Il-festi ma jsirux reenactments. Il-festi ma jsirux sempliċement okkażjoni turistika. Kif qegħdin isiru għax qed jintilef l-aspett interjuri, l-aspett spiritwali, qegħdin nitilfu ħafna. Qegħdin inbijaw ħafna. Aħna kollha kemm aħna. Is-saċerdoti aħna inklużi. Ejjew nitolbu lil Madonna biex ma tħallina qatt bħala poplu nitilfu dan l-ispirtu, nitilfu din il-fidi u bħal missirijietna dak li jiġrilna nduru lejn Alla u ngħidulu grazzi mulej, ejni mulej, jekk Alla jrejt din hija d-dimensjoni spiritwali li aħna bħala poplu msejħejn li ma nitilfux anzi li nġeddu illum f'jum il-festa ta' Santa Marija. Viva Santa Marija!